Il-Quddies fil-Knisja parrokkjali tal-Għargħur twaqfet ħeżrem wara li l-Kappillan telaq minn fuq l-artal. Fil-mument li Patri li jinsab sospiż milli jagħmel xogħol saċerdotali ingħaqad maċ-ċelebrant fil-mument tat-tqarbin. Parruċċani qalu li raw l-argument bejn il-Kappillan u l-Patri Sospiż biswit l-artal sakemm il-qassis tal-parroċċa Christopher Galea waqaf il-Quddies u daħal fis-sagristija. Jidher li l-argument inqala meta l-Patri Sospiż Adrijanu Cachia libes l-istola u ngħaqad mal-Kappillan fuq l-artal qabel beda t-tqarbin. Fis-stqarrija l-Kurja fakkret li Adrijanu Cachia li għandu 75 sena m'għadux parti mill-Kongregazzjoni Franġiskana u ma jistax jeżerċita dmirijiet saċerdotali fil-pubbliku. Il-każ ta' Cachia jmur lura diversi snin meta l-Ordni tal-Franġiskan Minuri kienet insistiet li m'għandux jibqa' jitqies bħala Patri Franġiskan. Huwa mifhum li l-Patri kien ikkontesta d-deċiżjoni u l-każ għadu pendenti.